Guarda, il successo Mamma Mia Gaudenz e il compagnia Moving On ti presenta commedia musicale ora, Gaudenz Grease Lightning. Il sibt il 2 april fis-6 ta' filaxija u l-ħadd il 3 ta' april fil-5 ta' filaxija fl-Istitut Kattoliku il-Floriana. Ikun hemm żewġ rappreżentazzjonijiet oħra s-sibt u l-ħadd ta' wara, 9 u 10 ta' april. Il-booking huwa miftuħ mill-booking office tal-Istitut Kattoliku fuq 2123-8429 jew mill-bar tal-istess teatru fuq 2124-2551. Gaudenz Grease Lightning, kitba u direzzjoni ta' Frederick Camilleri, bis-sem ta' ħafna atturi favoriti tagħkom. Garanzija waħda, daħqa mill-bidu sal-aħħar. Titilfuni. Dashboard and doom.